Ut sicut Georgius Dominicefuit passionis imitatur,
ita sit fragilitatis nostre, promptus adiutor, per Christum Dominum nostrum. Amen. Deus in adiutorium meo vitae. Amen.
Din is-sija s-sultan tal-Martri offra lilu nnifsu fl-ikla tal-aħħar u miet fuq is-sarin. Inroddu l-ħajr u ngħidulu. Bil-fer kollu malej infaħruk għax rabbi l-ħajja. Il-faħruk għax tajt is-seta lill-Knisja biex toffri d-dem tiegħek li jinġerriet għal-maħfra tal-nubiet, id-dem tal-patt il-ġdejn li jibqa' dejjem. Infaħruk għal ġillum bil-grazzja tiegħek żammejtna sħaħ fil-fidej. Nixbaħ li d-dibnek Ġesu Kristus jidna li għadni li miet jixusanna fl-imkien ma l-Ispirtu Santu għaddejjem ta' dejjem. L-interċessjoni ta' San Ġorġ innaqdu jgħix talba l-Alla għall-soċjetà tagħna llum tiftaħ qalba quddiem il-bżonnijiet tal-bnedmin, speċjalment ta' dawn il-lejl. Illum huma persegwitati. Il-persekuzzjoni ma kienx biss fi żmien San Ġorġ tagħna, anke llum teżisti. Din it-talba solenni il-lejla, din il-fġili tas-solennità ta' San Ġorġ Martri insejja il-Knisja tagħna mhux biss biex tagħmel karità, imma biex tkun talba waħda quddiem Alla-Nbili biex aħna l-bnedmin ma nwebżux rasna, ma nwebżux qlubna u nipperikolaw ħajjiet ta' qudna l-bnedmin. Il-mulej ma' ikun imbierek isem il-mulej. Lajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikom għandna nista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Il-Rotto
sacra mysteria venerari, ut redemptionis quae fructum in nobis susciter sentiamus, vivis et regnas in saecula saeculorum.